Żviluppi ġodda l-proġett tal-Power Station il-ġdida ta' Dellimara, dan kif Electrogas Malta għadha kif iffirmat kuntratt ma' Ocean Installer, il-kumpanija Norveġiża hija rinomata fit-tpoġġija ta' sistemi taħt il-baħar. Fil-fatt din is-sistema ta' enerġija se tkun imqabda mopra tal-baħar sorġuta permezz ta' ankri b'saħħithom f'Marsa Xlokk. Din istess sistema se tkun qed tgħaddi lejn il-Power Station ta' Dellimara u tkun lesta biex topera kemm il-darba jinħass il-bżonn. Fost l-oħrajn is-sistema mpoġġija minn Ocean Installer tintuża kemm il-darba l-kurrenti tal-baħar jaħkmu minn nofsinhar. Fi kliem il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Norveġiża Steiner Riise, il-kollaborazzjoni ma' Electrogas se tkompli ssaħħaħ l-operat tal-kumpanija fi sfidi ġodda li qed jiżviluppaw fil-qasam. Intant ix-xogħol fuq il-Power Station ta' Dellimara miexi ġmielu bil-Gvern ikompli jwettaq wedi elettorali oħra, jiġifieri li jibni Power Station ġdida li topera bil-gass u mhux iżjed bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jinġess.